L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta ħabbret programm ta' attivitajiet kulturali ġdid għat-3 xhur li ġejjin. Dan sabiex tkompli tibni fuq ix-xogħol li tellet matul is-sena li għaddiet minkejja l-limitazzjonijiet li ġabet magħha l-pandemija. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Belt Valletta ġie spjegat kif permezz ta' dan il-programm ġdid l-Aġenzija komplet ukoll tibni rapport mal-artisti kemm lokali u anke internazzjonali. Dwar dan One News tkellem maċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef hekk kif irrimarka l-importanza ta' tkomplija ta' attivitajiet kulturali konformi mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Aħna kellna responsabilità li nżommu naturalment l-attività ekonomika, soċjali u kulturali għaddejja fil-Belt Valletta, ma wkoll kellna responsabilità li fiċ-ċirkostanzi preżenti nżommu kif taqbataj dak l-ispirtu ta' pożittività fost in-nies permezz ta' dak kollu li norganizzaw f'rispett sħiħ tad-direttivi tal-awtorità tas-saħħa. Huwa tkellem ukoll dwar il-programm il-ġdid ta' attivitajiet kulturali li jinkludi kunċert ta' Tatjana Liznic u preżentazzjonijiet oħrajn ta' Brian Schembri bħala parti mis-serje Beethoven at Home fost oħrajn. Jason Mikallef irrimarka wkoll li hemm pjanat total ta' 4 programmi għal din is-sena b'kull wieħed ikopri 3 xhur. Derilna li noħorġu b'din l-idea li minflok fiċ-ċirkostanzi li qegħdin ngħixu noħorġu nippubblikaw programm kulturali għall-Belt għas-sena kollha, nippubblikawh u nħabbruh għall-ewwel 3 xhur, Jannar, Ferru, Marzu. Dana itina lok biex naħdmu fiċ-ċirkostanzi preżenti, ma jtina lok biex bil-mod il-mod meta l-pajjiż jibda ġej lura n-normal, l-attivitajiet tagħna b'mod speċjali dawk tal-massa, dawk li aħna popolari ħafna lihom jerġgħu jibdew ikunu fid-der. Preżenti għat-tnedija ta' dan il-programm il-Ministru għall-Kultura José Herrera foka wkoll fuq it-twemmin tal-Gvern l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta hija intrinsika għax-xogħol tal-artisti. Il-kultura mhix xi ħaġa ta' kapriċċ jew xi ħaġa biss ta' entertainment, imma hija essenzjali għall bniedem. Allura biex bniedem jibqa' kreattiv u jibqa' jkollu kwalità tal-ħajja, jrid ikollu l-kultura.